Mijiet ta' tfal ta' skola sajf qed igawdu minn festival ta' films organizzat bl-għajnuna tal-istabbilimenti taċ-ċinema f'pajjiżna. Iżda l-kemm iċ-ċinema hija parti mill-ħajja u l-kultura ta' ħafna, kien hemm mumenti fejn dawk li jmexxu dawn l-istabbilimenti f'pajjiżna ħabtu se jaqtaw qalbhom. L-ispejjeż biex jaqilbu għal sistemi diġitali kienu wisq u kien bl-għajnuna tal-gvern li setgħu iżommu l-pass. Dan meta tom inċentiv finanzjarju biex jaġġornaw l-operat tagħhom. Il-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici fisser kif il-waqt li l-gvern għen lil dawk f'dan is-settur talab ukoll xi ħaġa lura li minna gawdew it-tfal. Però aħna n-return tlabnihom xi ħaġa li jagħmlu festival tal-films għat-tfal fis-sajf u hekk għandna 8500 tifel jew tifla li huma eligibbli jiġu jaraw films, aħna din ninċentivaw il-wiri ta' films Ewropej, però qed nuru anke films mhux Ewropej li huma adattati għat-tfal u jgħinuhom biex jistimulaw l-intellett tagħhom u jaraw prodotti sbieħ illi ċertament se jieħdu gost. Fl-iskema li nieda l-gvern li kienet kruċjali biex iċ-ċinema Maltija tibqa' kompetittiva, kienu investiti €9,000,000 fuq perjodu ta' sentejn. Sallum 25 skrin ta' ċinema f'sitt komplessi differenti inqalbu għal diġitali u dawn huma mifruxin f'postijiet differenti kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex.